embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra il-festa ta' San Mark l-Evanġelista. Nieħu l-okkażjoni biex nitlob u nsellem għal dawk kollha li jisimhom Marko bħali, nitolbu għal xulxin, imma f'dil qudiesa wkoll xtaqt li nitlob mod speċjali għal dawk il-persuni li wettom it-talb tiegħi u anki b'ringrazzjament għal dawk li diġà awgurawli u jitolbu għalija wkoll bħala saċerdot. Jew flimkien aħna wkoll nilqgħu l-istedina li għamlilna l-Evanġelista San Mark illi nkunu nies li qed inwasslu l-bxara tajba lill-oħrajn. U dan mhux weħidna imma flimkien maqudin ħaġa waħda. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil. U billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti imlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu il-grazzja li xandar l-Evanġelju. Għamel infittxu it-triq li hu għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżjes, ħasmu l-kol kemm intom bl-umiltà lejn xulxin. Imma Alla jifqilhom lill-kburin. Imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfakom meta jasal il-waqt. Ixħtu fuq l-ħsibijiet tagħkom kollha għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa wassu. L-għadu tagħkom ix-xitan, qisu l-jun jgħajjad, idur u jfittex il-min sa jibla.
ifqulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess dbatijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Tiegħu hi s-seta għal dejjem Amen. Ktibtilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidil biex inwaslilkom u nixdilkom li din hija tassew il-grazzja ta' Alla. Żommu sħiħ fiha. Il-Knisja li f'Babel magħżula bħalkom, isselli għalikom. Isselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Sellmu lil xulxin bewsa ta' mħabba, islim lilkom ilkoll li jintom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien inxandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jiena għedt il-ħniena imwafqa għal dejjem. Fis-sema intwettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ifaħru s-smewwiet ġubijietek mulej u l-fedeltà tiegħek fil-ġemgħa tal-qaddisin. Għax min hemm fis-sema daqs il-mulej, min jiġbaħ lil-mulej fost dawk li hemm fis-sema. Flimkien tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Flimkien tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Aħna nxandru il-Kristu msallab li hu l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wara ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemmnu. Fismi jkeċċu x-xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qgħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Festa sabiħa ta' San Mark li jagħtina anki l-ewwel Evanġelju, l-iqsar Evanġelju, imma huwa Evanġelju illi għal min irid jiskopri minnu Ġesu nissuġġerih illi taqrawh. Li naqrawh ftit naslu meta naslu fit-tmiem tiegħu biex narfu iżjed il-mulej fil-verità x'irid jgħidilna. Morru fid-dinja kollha għadna kemm smajna, xandru l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. X'aħbar sentihom lill-oħrajn jekk lil Ġesu ma nafux? X'aħbar se nwassal jekk it-tagħlim tiegħu ma narfux? X'aħbar se nwassal jekk jien minix qiegħed nipprova ngħix dan il-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk fil-bidu tal-quddies qed nagħmluha flimkien u nitolbu għal xulxin.
Għaliex bekk biss nistgħu dak li qegħdin niċċelebraw illum, il-festa ta' San Mark, ngħixuh ukoll fil-ħajja tagħna. Mhux biss kull min jismu Marko, Mark, mhux biss kull min hu saċerdot reliġjuż, mhux kull min għandu missjoni fil-Knisja, imma kull bniedem mammet u msejjaħ biex iwassal il-bxara tajba lill-oħrajn. U għamlilna kuraġġ ħafna kbir hawnhekk f'dan l-Evanġelju li smajna. Għaliex għalilna dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemmnu. U xtaqt nagħmel ftit riflessjonijiet fuq dawn il-frażijiet illi jagħtina l-Evanġelista San Mark. F'ismi ikeċċu ix-xjaten. Mod speċjali llum nixtieq li nitolbu fit-talb tagħna għall-eżorċisti, dawk li huma mogħtijin il-Ministeru biex ikeċċu l-ispirti ħżiena mill-persuni. B'ħafna talb. U b'mod speċjali nitolbu għal dawk in-nies li jitolbu għalihom. U aħna fid-dmir li nitolbu għalihom. Għaliex dawn għandhom il-Ministeru dirett illi f'isem Ġesu ikeċċu x-xjaten. Ikeċċu l-ispirti ħżiena. Imma ma nixtieqx insemmi l-dawn biss. Insemmi wkoll lill-kappillani u lis-saċerdoti fil-parroċċji tagħna li qegħdin jitlu fid-djar u jbierku d-djar. Forsi jbierku anki l-postijiet tax-xogħol. Forsi jbierku anki l-ħwienet f'dan iż-żmien wara l-Għid. Biex permezz tad-demm għażiż ta' Ġesu, permezz tal-qawwa tal-ilma imbierek, l-ispirtu tal-ħażen jitkeċċa mid-djar tagħna, jitkeċċa minn fuq il-postijiet tax-xogħol, jitkeċċa mill-ħwienet u minn postijiet pubbliċi wkoll fejn in-nies jiltaqgħu flimkien. Fil-fatt, aħna wkoll imsejħin fil-limiti tagħna li jekk ngħixu sew dak li għallimna Sidna Ġesu Kristu, anki l-preżenza tagħna iġġib skumdità fl-ispirtu ħażin. L-ispirtu ħażin ma joqgħodx fil-preżenza tal-ispirtu tal-mulej, u allura meta aħna nkunu mimlijin bl-ispirtu qaddis ta' Alla u qed ngħixu sew, anki l-preżenza fiżika tagħna mingħajr ma nkunu wedna xejn ukoll tkeċċi il-ħażen, tkeċċi l-ispirti l-ħżiena. Għax ovvjament kif nafu min hu ħażin, il-ħżiena jrid madwaru u jkun skomdu ma' dawk li jridu l-affarijiet sew u li jfittxu l-verità u l-ġustizzja. X'jgħidilna iżjed l-Evanġelista? Jitkellmu bil-sna ġodda. Xiġifieri ħan nivvintaw il-kliem bil-Malti? Xiġifieri ħan nitkellmu b'mod differenti jew b'lingwa differenti li xi ħadd ma jifhimniex? Xejn minn dan. Bil-sna ġodda tfisser li aħna nitkellmu b'mod ġdid u kreattiv li nwasslu il-messaġġ ta' Sidna Ġesu Kristu li japplika għaż-żminijiet tal-lum. U jekk iż-żminijiet tal-lum huma ġodda, huma differenti, huma partikolari, allura il-bniedem illi iwassal jitkellem bil-sna ġodda huwa dak li jaf isarraf it-tagħlim u l-kliem ta' Sidna Ġesu Kristu għar-realtajiet tal-ħajja tal-lum. Dan ifisser u dan nistgħu nagħmluh il-kol kemm aħna. X'jgħidilna iżjed? Jaqbdu s-srieb b'idejhom. Dak il-kuraġġ illi għandna bżonn kull wieħed u waħda minna biex meta nkunu f'ambjent ostili għall-kelma ta' Alla, aħna ma nibżawx inxandru l-bxarat tajba. Aħna ma nibżawx illi ngħidu it-tagħlim li waslilna Sidna Ġesu Kristu anki jekk niġu imwarba, anki jekk niġu redikolati, anki jekk ma jaqblux magħna u nispiċċaw ikkritikati. Ejjew għalhekk anki ngħixu dan l-Evanġelju li qed iwasslilna San Mark illi qed jgħidilna jaqbdu s-srieb b'idejhom dan il-kuraġġ li tant għandna bżonn fil-ħajja ta' kuljum. U għaw b'mod speċjali nitlob għal dawk li qegħdin jaqtaw qalbhom, għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli, għal dawk li għandhom bżonn lajnuna biex jagħmlu kuraġġ u ifittxu l-ewwel pass ukoll ħalli jagħmlu verament dak li l-mulej jixtieq minnhom fil-ħajja tagħhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Din il-protezzjoni qawwija li l-mulej jagħti lil dawk li jimxu warajh, lil dawk illi jimxu fuq it-tagħlim tiegħu, lil dawk li jgħidulu iva kuljum għas-sejħa l-kbira u għas-sejħat iż-żgħar li l-mulej jagħmel fil-ħajja ta' kull wieħed u ta' kull waħda minnha.
U fl-aħħar jgħid iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Ejjew nkunu aħna wkoll permezz tal-magħmudija, permezz tas-sejħat lil mulejjem lilna, permezz ta' dan it-tqarrib illi aħna narfu lil Ġesu minnu fil-ħajja tagħna, bil-preżenza tagħna nkunu fejqan għal min għandu bżonn, fejqan fir-ruħ biex bniedem li abbanduna l-fidi jerġa' lura ant il-mulej, fejqan fil-ġisem biex dawk kollha li għandhom innieqes mill-meħtieġ għal ħajja jew qed ibatu minn mart jew forsi mixin lejn xi operazzjoni isibu l-kuraġġ u l-fejqan biex jintelqu verament fir-rieda tal-missier. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Issa nkomplu t-talb tagħna. Nkomplu nitolbu fil-Qudiesa bl-interċessjoni anki ta' San Mark l-Evanġelista, ħuti eżiż. F'San Mark il-Knisja ssellem l-Evanġelista li ġabar it-talim tal-Apostli. Nitolbu lill-Alla għal ħtiġijiet tal-Knisja fil-ħidma tagħha ta' apostolat u l-missjoni tagħha. Għall-Knisja Kopta imwaqfa fl-Eġittu minn San Mark sabiex tkun żerrija tal-Evanġelju qalb l-Iżlam nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex iħabirku għal aktar dialogu bejn l-insara u l-misilmin u bil-ġustizzja jisaltan isliem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma l-aktar fil-bżonn sabiex ikomplu jsibu kenn u għajnuna fil-ħidma bla distinzjoni tal-missjonari u dawk kollha li lesti jgħinuhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal din il-komunità għalina l-koll miġburina u hekk qed nitolbu flimkien f'dil-Qudiesa sabiex inħossu r-responsabbiltà li nevanġelizzaw bil-kelma u bl-eżempju nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ismaw Alla t-talb li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Evanġelista San Mark u għamel minna il-koll evanġelizzaturi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għall glorja li tajtu bħala evanġelista tiegħek. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sejrin nofrulek. Ħalli l-Evanġelju jibqa' jixxandar bla qiegħda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int trid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisija tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġn mqaddsom Malla Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
nżidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li l-ikel li ħadna mill-artal imqaddes, iqaddisna u iqawwina fil-fidi tal-Evanġelju, imxandar minn San Mark, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بل نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا مدين يا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. كيف كمل بدو الساو ديم يبقى ديم تا ديم أمن. Marja Santisma urina l-inti jomna lik jisma it-talbtana Ġesu li twilet għalina li tikun li bentijak bħanna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawlu, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بقل ما نغفر للمنوحات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا مدين يا أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين الساو في السياة الموتان أمن. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا مدنبين
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħammes misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lija. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġer. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdallek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Mark l-Evangelista. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Ġusepp, arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.